Malta's #1 radio station. One Radio. Għalħi preċiżu mal-10 u 5 minuti l-odot tajba li semija kollha tagħna l-lum ninsabu għaw taħt l-umbrella fuq Radio 1 jew Radio Filfla jew Bonġu. Bonġu. Min għandna magħna dal-għodu għaxaħat fuq linja. Bin. Min? Bin? Bin. Tista' tgħidli għal xiex tibdel leħnek meta tkun fuq ir-radju? Nafx hija xi ħaġa awtomatika, vera. Vera. Anki inġili nsaqsi li n-nifsi kif jirnexxili. Oh. U tiġi aktar petetu qisek. Tuża d-diaframma. All right. Tafx ġifieri ġew. Il-fjamma nuża jiena. Ġew da mikoli dal-għodu jisab magħna soltu nagħtuna titli, kantant, preżentatur, awtur u attur. Kolla dek tamilhom ġew daw. Le. X'ma dik sa. Missier insomma wkoll Għaliex ma dik tamilhom. Kolla dek tamilhom. Awtur m'għadniex nikteb, attur m'għadniex. Ħafna ma nikteb diski ta'. Imma millux battinna xeba kanzunetti. Imma dawk antiki, jo. Ma jispiċċaw qatt. Preżentatura xi għandi programm fuq ir-radio. Eżatt. Kantant immur inkantan għamal anzjani fil-għodu. Ekku. Imma biex immur biex nasel il-ħom ta' meta tmur tkanta pereżempju ġieli tħossu mhux tagħmilha ta' attur ukoll fl-istessin. Ġifieri żomm, bdejt l-intervista ħanibdew minha. Bdejna l-programm. All right. Insabu taħt l-umbrella. All right. Insabu taħt l-umbrella ikbar minn tal-kunjata di l-umbrella tagħna. Ma l-kunjata għandu umbrella. Ejja għandha umbrella kbira. Tijak jew tijak? Taħħa zabbar. All right, tal-festa. Għax millux intqajt magħha. U għalt li l-umbrella tagħhom hija ikbar minn tagħna. All right, ftemna, all right. Insajmilha l-kunjata. Insomma, ġew, l-lum għaw. U għada mu maħniex. Għanna ħafna għazzunetti xin doqqu li semijatana, għanna ħafna mill-għazla ta' ġew. Inti mill-ħalaxa. Jien mill-ħalaxa. Twilli t-tem għadni noqot emmek. Għadek toqot emmek. Ija, biex nibdew wara mill-bidunet, dini hija xi ħaġa naqarari għalija, li naċċetta li mmur fuq radio. Vera. Jkolli ħafna jistidnuni imma ma mmurx. Ir-raġuni hija li jasal żmien u innib fih da żmien li. Tibdilx li l-mistoqsijiet u ħanitlaq jagħmel ħallik waħdek. Komplimenti. M'għadniex interessat. Issa jinbidu niġi fuq ir-radio u noqgħod nitkellem fuq x'għamilt u x'm'għamilx u narhom. L-ewwel nett il-programm tagħna huwa kemm xejn differenti. Però sonna xorta ħanisimgħu x'għamilt u se tagħmel u x'in tagħmel bħalissa u fejn sejjer u fejn. Jiena ġej ta' xatt li ħattini xi ħaġa wara l-programm għalhekk għax bejk ma kontx niġi ta'. Vera ħantuk xi ħaġa wara l-programm. Mela, Joyce, man, inti nistanejt li ħatala. Ismani, issa jena ħassaqsini, fejn ma jġobnix najdlek pass. Bizzet għamil dalle il-marqax. Nistanejt kem ħatala issa diħla. Ma għanna wahda mistoqsija. Pass jow. Le, għax studjajt ħafna biex nirrispondi. Kudi ma studjajtix. Jena ħanala muħdu f-60. 60. F'Marzu, għasirrit nemmen. Sirrit nemmen. Ma nħossnix, Naqra Apparti smani, naqrajma u għajma u hekk, imma minn ġewwa ma nħossnix. Naħseb daw kollha u xtaqt fil-fatt jiena kifet li ħatala 60 ukoll is-sorprendejt ruħ, ma tidirhomx ġew. Mhux ma nidirhomx. Ara Sonja tidirhom iktar. Għalt li semmini ta' għanna wahda hija. Ġabba ditli għalt li smat li dal-bohra stidelli li ta' mux li l-bis. Jina dem ħassejt nitifel zaħir minn ġew, anki nkun qiegħed ma' ċertu niesek ġifieri nħossni li minix it-tip tagħhom. Naħseb vera l-karattru jagħmel differenza. Il-karattru. Anki jekk tarani pereżempju mal-anzjani jien, totalment isni t-tifel tagħhom nkun nintelaq fuq il-mejda naqqa mal-art. Xej, isni baby. Kemm il-darba tkun ġew? Jisummur darbiva u darba le. Darbiva u darba le. Xi 15-il darba fil-xahar. U jieħdu gost ħafna jieħdu gost. Ħanajlek jien ma mhux biex inkanta biss, għax tkanta biss ma jteżwel jitfgħu sidew joqogħdu. Jiena ħobb noqgħod inġalhom ikantaw, jannu, jirrakkontaw, insaqsihom mistoqsijiet anything li jiġi. Fil-fatt leket meta tkanta inti tkun attur ukoll. Ella liġ biex tagħmel performance. Aħna ngħidulu entertainer. Eżatt. Nibdew bl-ewwel kanzunetta li għażilt inti. Illi ma nafx minn huma jiena daw. Se nitkellmu wara. The Beatles.
l-ewwel waħda li jeżiltilna ġew. Jaħli! Sabi ħammens, għajdilhom li qatt ma smajta. Issa. Għajdilhom li qatt ma smajta. Ngħidlek il-verità smajta l-ġimgħa l-oħra. Għax battilek jiena. Għatlek daw min huma. Ara jiena kont iffissat fuq Dispjaċini li batlek. Kont iffissat fuq il-Beatles. U din dawn mihomx il-Beatles kollha, dan huwa Paul McCartney waħdu, imma fi żmien il-Beatles. Imma dal-orchestration tanti sabiħa li meta nibdija rrid nispiċċaħħa dil-kanzunetta. Vera, jtik li ma twaqqafix. Tgħid din rrid nisbaħa kollha x'illum il-ġurnata sirna, kif sirna jisna pereżempju. Illum ma toġobniex tajjeb il-mużika tal-lum. Illi taqbad kanzunetta tisma' oħra teqleb u diska sħiħa ma tismaħix. Illum m'hemmx melodija. Fiex tfakrek ġew di imma? Le, din għamilta għanna xija waħda mill-favoriti tiegħi. Dejjem kont ngħid li Imagine hija l-favorita tiegħi jiena, ma naħseb tant smajta ta' John Lennon. U ara ħanajdlek, jiena meta kont żgħir mhux dejjem kont iħobb il-mużika, jiena bdejt bil-futbol. U kont tajjeb għal-futbol, jiena kont ninagħżel mat-tim tal-iskola. Jien kont ninagħżel mat-tim tal-iskola minn sena qabel. Kont għadni jeżar ġifieri. Biskur ma jitilfux? Ija, l-primarja kont diġà nintażel sena qabel u mbagħad qajt ninagħżel is-snin kollha li domt sa Form 5 mat-tim u kont tajjeb. Ġifieri bqajt isu ta' 14-15 sena fil-futbol, xi ħaġa. Mbagħad kont nilab ma' ħalaxaq mal-Miners u mal-Rainbows. Mar-Rainbows taħt tarxiel? Taħt tarxiel. Le, Over the Rainbow x'affarijiet daw. Għax dam knaf jiena minix ħafna antiż tal-futbol, ma ovvjament. Dak iż-żmien kienu joħorġu il-panini konna noqogħdu pani mhux il-ħobs ta' il-panini l-stickers, niftakarni waħlu u dana kont iffissat fuq il-Ġermanja, kont nibatilhom kull sena jibatu l-ritrat bil-firem u da. Minnaħa l-oħra missieri kien cinema operator. All right. Qabel twilit jiena, xumbat wara twilit jiena ma setax jibqa' jaħdem daqshekk fit-tar ta' xom middejqet weħeda u beda jmur ibajjat u jagħmel. So allura kien jinteressawni il-films ukoll, antiki, speċjalment Errol Flynn, Burt Lancaster, dawk l-antiki għax fuq hekk rabbini. U fil-fatta dek sallum il-ġurnata anki kanzunetti ġew, jiena anki nisimgħu fil-programm tiegħek kanzunetti li qatt jew rari nkunu smajna fuq ir-radio xi kollhom ħafna żmien. Inti imma qatt ma tkun ħriġt mid-dar, ma ħadd ieħor ikun semagħhom. Imma għandek kollezzjoni Ommi kienet sifret marret tagħmel xi operazzjoni barra minn Malta u ġabit li kazett, recorder u ġabit li tape, Elton John kien l-ewwel tape li kelli, Greatest Hits. U kien hemm ħabib tiegħi l-iskola rekordjali każett tal-Beatles. U bdejt nismagħhom għadi nafa. Ara di nafa. Illa di nafa kollha kont nafhom id-diski, illa kemm huma tajbin daw. U spiċċaj xtrajt kull ma kont insib tal-Beatles. Xej kollox kod Ġveri kollezzjoni sal-lum il-ġurnata għandek din kollezzjoni partikolari tal-Beatles. Kienu grupp tajbin, Ovvjament. Wed mill-aktar gruppi popolari għamlu l-istorja tal-mużika ġew. Pero mbagħad ħriġt inti bil-grupp lej l-1984, 1985. Qabel kien dak. Jien kif ħriġt mill-iskola eżatt. Jiena ftit ħdiemt f'ħajti. Sorry ta' qed ngħid. Kif kontejx, ġew? U lejn kont ngħix bix-xej, jiena tini 50 cents u daqshekk u xejn għaddija. Għal minn dak it-tip tieni biċċa fil-flop, biċċa shorts imqatta, biċċa t-shirt l-istess u tlaqt il-barra u daqshekk. Fiex konna wasalna? Fil-band, fil-grupp. Jiena mortu lej l-1985. Le, 1980, 81 kien sar Blanzuni. All right. Fuq TVM. U kont ħadsem fih. U kien hemm grupp minn Birżebbuġa, Beat Group u ċemplu li ma nafx kif iltqajt magħhom u bdejt imur magħhom insomma ndoqqu l-emmulaw tiġijiet u affarijiet hekk. U bdejt minn hemmhekk. Domtuk flimkien ġew? Domna sa 98, sakemm ħriġt kemm on Airways. Mhux l-istess grupp ta' naqsu nżidu nbidlu il-membri tal-tifhem. Mela, lura lejn il-snin design, għana għammollok fuq xaġa partikolari għansemmu l-Sonja, sewa. Zom, jien għatlek li ninsa. Fakkarni minni. Sonja? Għanda program fuq il-radio. Alright, dik li tkun ma tal-banana. Diki. Għandoqlok kanzuneta, mbatt nejdlek minn fejġibta dik kanzuneta. Verżjoni tal-West Live, ma nafx ġili smajta, imma jisima Nothing's Gonna Change My Love For You. Xiddu għatta diska? If I had to live my life
Xieġmil ta' diska. Jgħamil tara. Ġibt lek il-memorji, zbir. Għalix, mużbir. Di kont kantajta fit-tieċ. Vera, kont kantajta fit-tieċ, di kont dedikajta li xaħat. Kont dedikajta. Tiftakar il-minut. Għax kont inħobb waħda u maħallewniex niżżewwiġa. U Sonja ġiet l-ewwel waħda u għad dakinhar tħana ħan iddedika diska lill-oħra ħa. Nimmaġina l-lejla qasa tidħol id-dar. Fil-fatt batit li. Kallek il-bibba. Fil-fatt batit li messaġġ taw qalt li ħan naraw kemm sassemmini fil-batal, gideb u gideb. Jien ngħidlek il-lejla ħad bidder is-serratura tad-dar. Taf li għandi biċċa mill-kanzunetta li kantajt fit-tieċ. Vera? Ejja, nsemma ħielek. Ejja, ħan naraw. Din l-oriġinali li qed issemmali ma jidirx li kantant tajjeb la jew. Ejja. U x'ġara bit-takkalja ġew dakinhar. Takkalja. Tiftakar meta ollejta u. Kont ollejta u waħlet ma xi wajjer ma niżlietx. Waħlet ma xi brazzi u ma. Daka. Ma xi wajjer tad-dawl u ma niżlietx. Daka takkalja ma tfissirx biss li min jaqbad jkun wasal biex jiżżewweġ. Hekk jgħidu propja. Dak la weħlet hemm fuq. Mbagħad ma jiżżewweġ ħadd iktar. Tinsix minn fejn lajta dik it-takkalja jiena. Ija. Dak ikun ifisser nuqqas ta' sess mbagħad fil-fatt tifla waħda kellna. Mimma. Kemm se jinkixfu borhom illum. Ngħidlek. Lessanna l-air fryer. Dak l-air fryer issa. M'għadniex bil-borom. Mela, għana għraw ftit messagġi mill-dawn li jtibatunna s-semmija tana, għanna l-Dennis Minibus Service għallek. Bomba il-lum zgur. Bonġu. Bonġu, Dennis. Bonġu l-Rita Dimek, bonġu l-Marion Borċ, Koniku Tajjar, Frank Row, bonġu Joe Renato, Mariana Ġuġ Deċelis, il-ġurnata tajba, Mary Genoves, insomma tidna bonġu għannak Francis Caruana, il-ġurnata tajba Joe. Rendi Mikallev, Giucini, għanna l-mundu xkembri, bonġu għalikom, ġurnata tajba, l-ġimma tajba, grazzi dejjem tal-kumpanija ta'kom, Georgina Borġ, għanna Mary Grace Vella, bonġu, Josef Sammut, Mirjam Attart, Patricia Mizzi, kena l-Charles ta' Birzebuġa, isu għetti baċċa ħagġa Charles. Ija ħafna batanzi. Dejjem. Dejjem segwina, ma l-lum għetna laħli għetti segwina iktar. Ija, xqalli li isniħat il-program fidejja jena. Jek jena l-mistieden, Jina konzolejt. Il-program fuq, u mux fuq. Għax inti għet li doq kem jista' jkun mużika taħ. Le, ma mbatt wans li naqbat orrajt, tajja. Uqbat tibżax. L-ewel ma nkun xirrit niġi, mbatt wans li naqbat najt is-sawqija. Għan nisimaw oħra. Oħra? Ejja, minn dawk li għaziltin. Għana mux ħanitkellem jien. I wonder why. U għajja ħanitkellem ta' għajja. U ħanitlaq ta'. U le għandoqlok di. Isma di. Show wadi. Mux għax. Wonder why. Ija. Wonder why palissa. I wonder why. Sabiħa ta' diska ġifiri ma mux xie favorita ta' barra minn għawti għajam. Daqqejta l-għalix kien l-ewel konċert li rajt, kien sar l-stadium, il-gżira. U ma niftakarx il-ġur. Ija, ta' xo għada qabilhom kien hemm Enzo Guzman. U qatt ma sibt ritratt. Ta' dal-kunċert. Xej, qatt. Jekk hawn ġaħat għandu xi ritratt, forsi jtellaw jew jibbatuli. Nieħu gost narax. Imma kien impressjonawni dal-grupp. Kienu xi 8-9, 1979 jew 80. U għamilt. Nimmaġina li xaħat mill-li għet jismana għandu zgur xirrizzat. Għatmarajt. Batunna tellawna, u għamilt 3 tiem b'widneja jsafru l-iskola. Kont għadni l-iskola, issa qed niftakar iwa. Baqa jittisfir f'widneja xi sound għal dak iż-żmien kien oli. Kienu impressjonawni kollha jisnu fuq il-palku da. U fl-80s kienet bdiet ukoll il-revival ta' rock and roll. Shakin' Stevens, Stray Cats, Matchbox. U jina konti nkun dak iż-żmien kienu raġaw ħarġu Teddy Boys għaw Malta. U Teddy Girls u kienu jilbsu ġifieri biż-żarbun tal-ponta bil-mis roza u x'nafjena u konna morru dak iż-żmien rib. Konna morru l-Alhambra nisfnu, kienu jdoqqu rock and roll. U kien hemm sfin ta' barra minn hawn ġifieri. L-Alhambra. Fejn kien ġew? Ta' Slima. Ma semmieħ Alex Reflex. Kien Tokis. U l-Alhambra kien idoq għal-punk rockers u għal-rock and rollers, xi ħaġa totalment differenti minn xuxin, kien jiddedika ħejna tnej li huma.
U kont murem. Kont immur hemmhekk konna Mek nisma'. battal Sonja per Le, eżempju. le, le, Mhux hemm, le. kienet ma kienet ma tafx biha. Le, żgur li le. Kien hemmhekk kien għadu ktar La minn Ramba. Feliċi għalija. Barcellona. Vera, Ismaw żewġ messaġġi ħanaqrom. Aqrom fidejk. Ir-raġel tiegħi kien għamel xi żmien idoq ma' Joe Erik Ellul minn Birzebbuġa. Sfortunatament ilu sentej li ħallina, Iva. Erik Ellul. Erik, kien idoq il-kitarra miegħi u sfortunatament mid-żgħir id-dispjaċini. U mbagħad hawn messaġġ ieħor hawn nisma' l-programm qed niftakar ta' meta kien jagħmel il-programm it-siju tiegħi Ray Vella u Joe. U qed niftakar kemm kien daħaq it-siju Ray għax kien qallu xi ħaġa avolja kien ma jiflaħx. Proset tal-programm Marisa Grek. Din xi ħaġa li niftakara ħafna. Ngħidlek il-verità, waqt li kont qed nipprepara dal-programm, ovvjament jiena mmur infittex naqa' fil-librerija tagħna. U sibt anki diversi programmi biċċiet minn siltiet, sfortunatament mhux qegħdin hawn għaliex tant imlejnieh il-programm li żgur mhux se laħqu laqqas ma dak li għandna. Imma hija smajdaw il-klips u qabżuli ftit ta' dmuħla li xrej apparti li ħadmu ħafna nismijaw anki jiena kelli xi perjodu li ħdimt miegħu, però inti kellek karriera ta' programmi ma' Ray Vella. Ray kien għadu żgħir u kien marat u niftakru jidħol hawnhekk kont nidħol miegħu u kont nipprova ndaħku kemm jista' jkun. U miskin kull darba li jitħaq kien jisol għaliex bil-pirmi li kien jieħu u r-raġġi li kien jieħu. Imma lija kien hekk sodisfazzjon kbir li naraħ jitħaq hekk għal dak il-ftit tal-ħin. X'memorja ġibt li ġew. Mela se ngħaddu għal dawk li għal l-faqsitu l-lum. Ija l-faqsitu ngħidu aħna għax tfaqqas mill-bajda. Xaħġa bil-Malti ridna nsibu. Saru jużaw, fuq il-gwida per eżempju semmewa il-faqsitu ta' dak u ta' dak. Vera. Itfaqqas. U xirrit ngħid il-numru. Il-faqsitu l-lum. Sewa, mela għandi medli tajba. Ma għodun doqqu d-diski, narit nitkellem ta' ġejtaw biex nitkellem. Ħanna rejftakromx is-semmija tagħna, tlaqna. Obsa, u xinu ġej? 1998 ġo. Ija, l-ewwel waħda. Ftakarta mela tajta. Whoa, we're going to Cameroon. Addio, ciao. Kolla lirika tiegħek ġew da. Iva ta' hemmhekk smajna bej wieħed u ieħor kanzunetta minn kull CD li ħriġt. Mhux kollha, hemm xi 10 jew 11 il-waħda. U kien hemm il-każett ukoll ovvjament kemm Airways, kien għamel hit enormi da. Kien għamel hit illi meta ġejna biex nitilgħu l-Awstralja l-Babyface kien xtara r-rights minn għand il-KTA minn għal ħajbeħ l-Awstralja u sab li l-Maltin kienu ġabatuhom l-Awstralja. Is-serjetà, vera. Niftakar kien ħid kbira. X'imkien u kien jakkwista. Illum meta noqgod naħseb fuq li tara karozza għaddejja b'dak is-sound u qed idoq Superman għax Superman liktar li kienet tinstema, tinstema tad-daħk għax illum u dak iż-żmien mbagġi Superman. Għandi memorji tagħhom dawk nisma'hom il-gallerija. Għaliex fejn noqogħdu aħna hija triq traffikuża ħin kollu għaddejn dak karozzi hekk bis-sound dak iż-żmien, insomma llum isom qataw naqra m'għalekx isma'hom. Mnalla. Imma ta' Superman u Pilmli u Morris Minor u Kemuna Airways. Ma kif nibted di Kemuna Airways ġew, għaliex imbagħad minn hemm. Jiena minn dejjem mindu kont żgħir hekk dejjem bdejt nikteb il-lirika fil-fatt xi L-ewwel esperjenza tiegħek kienet 1974 minn għalija. Ma' Charles Saliba fuq Rediffusion fil-programm. Minn dak li jiktbu tfal. U għadni niftakar il-poeżija mill-bidu sal-aħħar. Vera? U meta imma twila ħafna. Le, mhix twil, imma ħanajdlek din ta' tifel li kont mort naqra. U jiena u naqra intu ngħid kemm stupida. Imma tant trid tinqabbel il-kliem li bdejt immur minn soġġett tal-ieħor. U nfxilt kont, u bqajt niftakara din. Darba waħda mort l-iskola u sibt is-sur Mastjola. Meta jiena tlu xi ġralek, għalli l-mara tiegħi għandha tifel bħalek. Jien kont sanajjat u beda jbajjat. F'daqqa waħda jien smajt bum! Kien is-sur Mast li waqqa minn fuq is-sellum.
Kemm tħaqna wara meta sħabi saru jafu x'ġara. Kellek 10 snin, ġew. Xi ħaġek. Imma immaġina s-sur Mastela jbajjat u waqa. Imma rrid tinqabbilhom u ktibta fit-taraġ di, għadni niftakar li ktibta fit-taraġ. Instamet fuq Red Diffusion. Għad għandek xi rekordi. Nixtieq. Nixtieq kieku imma. Ta' blanzuni bissa ta' Nittalbu għedin il-lum fil-program. Mela nxizeli għal-Monika ta' Zejtun li tgħidilna bonġu Monika, bonġu l-daw kollha tibatunna fuq il-paġna tal-Facebook u koll ħafna messaġġi grazzi lilkom ġew apparti ma' Augusto Kardinali inti kellek ukoll kollaborazzjonijiet ma' ħafna artisti, ħafna kantanti fosthom anki Holigan. Kieku ma semmejthom li xaqskont niftakarhom daw. Vera, ma tiftakarx possibblu kellek mal-kapitlu 13. Ma ninsihom. Ma minn iktar. Ma jennaf. Kellek mal-Ringu, kellek mal-Bamboccio. Ejja, tassew. Ħansem għalek biċċa tal-Bamboccio. Naħseb min xi. Wipeout. Program televiziv. Program televiziv. Wipeout. Super One. Diversi programmi televizivi. U tnejn. Fuq il-1 tnejn biss. Għala xanxe. Għala ejjeħe. Unbat kont fuq il-PBS. Kenna fit-2015 Teatru Zambulla u fis-16 ħalliħa ħabbat. U kellek oħra, I Love Malta? I Love You Malta kien 13 il-programm li għamilt għall-Awstralja. U kienu jintwerew fuq televizjoni kien hemm l-emigranti Malti. Kien hemm channel. Vera interessanti. Ejja, joġbuni, vera sbieħ. Kien hemm channel ġew? Kien hemm channel li kellu slot għal-Maltin. Jina nħedġeġ semmija tagħna I Love You I Love You Malta. Malta. Kollha fuq il-YouTube qegħdin. Ija fuq YouTube. U daw kontu dduru inti u Sonja ma' diversi sintki u personalitajiet. U nitkellmu fuq ir-raħal tagħhom. Diversi irħula, żgħid fosthom rajt taż-żejtun kien interessanti u tarħula oħra. Fittxuhom fuq YouTube I Love You Malta. Ġew demi jkollu Sonja. Programm interessanti ħafna. Tanċi semmija. Il-min, il-Sonja? Għaliex il-programm fuq illum ħansemma għalek di, għara. L-tren jajta tal-limtu l-klim tijak. Il-klim li kien jgħamil George, l-senti għajt il-klim. L-studjajt. U jena qabbellek bladdoġ dok il-ħin. Dak il-ħin. Nibvinta. Mela. Sanaraw. Ebbak marru fi xiti din għamil ġow. Taħira u ħataħħa. U san qabbel, xurtan qabbellek maħħom jien. Doqqu. Taksimer inkomplu nimxu għajja jemmorru sal-mosta. Il-knisja taħħom tarafa għax il-kopla kbira bosta. Fuq il-gass jinsiqi għandi u nidħlu Madux maħna ġew. Le, u kien dispjaċini meta konna qegħdin nippreparaw biex nagħmlu CD fl-imkien. Vera? Jiena kont qed nikteb lirika għalija u hu kien qed jikteb lirika għalih. Laqqas il-lirika li laħaq kiteb kienu rijeli imma qatt ma ġiet fidejja. Kien ħada xi ħadd. Ida li kien involuzzaw fil-programm Wipeout. Iva, bravo, Umbat kien hemm il-Ringu. Il-Ringu iktar tard imma rrid jagħmel song miegħi kellu song jisimha Żewwiġi li huwa minnija flimkien. Mela ħanismgħu biċċa mir-Ringu. Isimgħu. Tiftakar ġew din? Iva, għan Joe Brown ir-rekordjajnija. Biex nitħaltu fil-familja kiku binti tiħollilek kun qatat qalba mid-dinja. Għandek xtaqt nissewweġ men għax għandek. Insomma żewġ kollaborazzjonijiet li ħafna minnhom tistgħu issibuhom anki fuq il-YouTube u taraw illa li xissib materjal ġew tiegħek. Ejja tfajtna mhux ħażin. Fajtna mhux ħażin. Ta' min jgħid li qegħdin tisimgħu l-ewwel parti tal-programm aħna nkomplu l-ġimgħa d-dieħla f'dan il-programm għaliex mhux ħanilħqu ngħidu kollox. Minn hawnhekk insellem lil Val Gallia għax qalt li tkun qed tismana mir-Residenza San Giuseppe u ltqajt magħha fil-lift il-ġimgħa ejwa. Kont sejr il-ġenna. Ħammar ftit momenti ta' reklami ġej lura dal-waqt. One Radio. Malta's #1 radio station. Insomma, ġew di għaziltilek jena tafux ma zilti. Imma xtaqt nazililek ħabba it-tifla biex niddedikaw għal it-tifla tijak Sandy. Ija xandi tifla wahda jena. Kif bajt wahda ġew? Ma nafx, m'għandix ideja. M'għandix ideja, le m'għandix ideja, vera ma nafx. Ma nafx. U sabiħ tali kollok familja jek jien naf imqart nejn ha. Jew tlieta.
Insomma, sabiħu mhux fuq kollox ta'. Xorta. Tifhem. Fil-fatt kellek kollaborazzjonijiet anki ma' tifla u Iva, kienet ġiet miegħi l-Awstralja biss, l-Awstralja kienet kantat miegħi. L-Awstralja biss. Ija, telat il-Kanada ta' ma kantax sa fenna fjena. Deċidit li ma tkantax, ġifiri. Le, ma niftakarx għalx. Ma niftakarx. Ma sendi bħalissa dejja Bħalissa, bħalissa ftaħna, 15 ilu ftaħna Child Care Center, il-Marsa, Ekku. u għed tuħsibu jela li xija għanda il-kors ta' manager. U kienet l-inizjattiva ta' ħagġa u jew dejjem xinti kellek ix-xew għaw kol jider li kellek ix-xew għalli ta' med il-bicċa ta' xogħol. Issa ħan nitkellmu fuq biċċa xogħol li għaddejt minna jiena. U meta ħriġt minna d-depression jiena tant tibda tara l-affarijiet sbieħ fil-ħajja, tant tibda tara li kollox huwa possibbli li tagħmel. Illi kif ġietu qalt li isma' qed naħdem f'Child Care Center, jista' jkollna tagħna. All right, għamilnieh. U bil-flus u bla flus jekk tittamel xi ħaġa tagħmilha. Issir. U din l-avventura bdiet ftit ta' xhurin. Ija, ilna sejrin 4 snin tabija, ma ftaħna 15 ilu. U jgħat fiċ-ċentru propju tal-Marsa, ġifiri ċentru. Jgħat fl-outskirts tal-Marsa, minn fejn hemm triq minn fejn jgħaddu viżibilju ta' karozzi. Viżibilju ta' karozzi, Side Street. Ġifiri kważi biex speċjalment għad dawk li minn naħat isfel jaħdmu naħata fuq, irridu bil-fors jgħaddu minn hemmhekk jew inkella jiġu lura mbagħad. Irridu jgħaddu minn hemmhekk. Għamilu li inti reklami. Għax neddejja nagħmel reklami. Waqt il-programm nixtieq inselli għat-tifla u nawgraw l-ħidma tajba. Ta' min jgħid li apparti l-anzjani, anke tfal, meta mmur hemm taf kif jiġru fuqi. Biex għatlek. Ma dikx tara xi tifel jgħidlek hawn Superman. Le dawk għadhom żgħar wisq għalhekk. Imma jien għatlek għadni isni tifel żgħir u meta mmur hemm jiena xejn nsir tifel, ġifieri ndur magħhom mal-art u niġri warajhom u nagħmel. Ġew ġesemmejta, però jiena dejjem nafek tiċċajta u bitbissima u tipprova ddaħħaq il dak li jkun, però ovvjament kif ġa semmejt inti għaddejt minn żmien kemm xejn diffiċli f'ħajtek. Mhix kemm xejn, ħafna diffiċli u din hija xi ħaġa li jekk immur x'imkien jiena rrid nitkellem fuqha għaliex id-depression żdiedet ħafna, għaw ħafna nies ibatu bid-depression, għaw nies illi mhux għaw nies. Jiena ngħid illi hawn ħafna iktar minn dak li naħsbu għaliex ħafna minn nies ħafna. lanqas biss jindunaw. Dik kont ngħidlek. Inti taf ikollok depression qed titkellem ma' persuna taħseb li dak aħjar minnek u tajta Renato dejjem jitħaq, ara dejjem isifer u jkun għaddej minn depression li ma tkunx taf. Verek tgħid fuq inti. Tidher ifhimni inti tal-inqa depressed biex niftehmu. Għalhekk ġejtlek hawn. Depression hija marda kifra immens. Illa għaliex mhix marda ta' għajma u għajma hemm. Huwa dwejja li jiġi minn ġewwa. Ma jkunx ikkawżat minn barra. Ma jkunx għax Renato għajjarni jew għax tkeċċewni mix-xogħol. Mhux dak it-tip ta' dwejja. Huwa dwejja minn ġewwa. Id-dwejja huwa inti. Parti minnek. Inti ssir dwejja. Kull fejn tkun dwejja. Inti ma tagħtu pjaċir b'xejn. Kemm ikun hemm gost. Imma inti xorta tħossi dwejja. Xejn ma jkun hemm gost. Taħseb li illa li dak li tkun qed tirrifletti allura jiġi rifless fuqek ġew. Jiena nara bħala sabotaġġ tal-moħħ fejn il-moħħ jibda isir negattiv ħafna u jibda jara kollox ikraħ. U ma tkun tista' tieħu pjaċir b'xejn u jibda jaqbdek id-dardir fl-istonku u tibda taqbdek l-ansjetà u tibda tibża min-nies u tibda Ejwa, tibda tinqafel ġewwa u tibża lin-nies ħajindunaw li għandek hija marda tal-biża', U għamilt 6-7 snin fiha. Ġew kif irrealizzajt imma li għaddej minn depressjoni dak iż-żmien? Tant tibdilek bil-mod li tħoss tajt u hija dajjin qed ninbidel. Ma niftakarni darba qiegħed fil-kamra u daħlet sendi t-tifla u ċaqalqet is-siġġu u nqtajt litteralment qata kbira ħadd u għadt għandi xi ħaġa mhux qiegħda sew jiena. Ċaqalqet is-siġġu. Ejwa, ma hekk indunajt li ma kontx f'sikti. U qatt ma mort għand psikjatra. Imma nħeġġeġ in-nies li imorru ġifieri jekk mhux għand psikjatra għand psikoloġista il għaliex il-depression tineleb biss billi titkellem ma' xi ħadd u billi tinduna tammetti li għandek id-depression u tibda tbiddel il-ħsibijiet ta' moħħok. U ddaħħal ħsibijiet pożittivi f'moħħok. Issa dawn mhux billi tmur titkellem ma' xi ħadd. Le, għamillu malada ta'
li jkun suġġeriment minnant professjonista. Xillum tmur titkellem ġaħat, isma xil-biraħ mor tebda, anki jinta kien hemm dwejja. Vera, jisiru ma daw l-affarijiet u iktar qabduk depressjoni mill-li kollok. Dik ġrat li darba mommi jena, għart li minti xandek, għatta depression, għart li depression xini, għatti la dwejja, u għart li mux anki jien kultant inqum bidwejja, u għat insa, mux ħani profa nfema, jek ma taddix minna l-ħares għat, ma tista tfema l-ħaddin, tant kemija kera. Ekku, nifmek. Imma, hemm il-fejqana li u l-fejqan huwa inti, capital letters. Ktibdi l-kanzunetta, għandok kanzunetta li jisima Irridek Tajx. Di, hija kanzunetta li għatma smajnik tkanta onestament l-istil ta' kant. Kien kont qed nitkellem mal-psikjatra Mark Xwiereb, milux da ta' xi 2019 kemm din, asna f'Kemila. U kien għalli għamil li kanzunetta, u l-ewwel għamilt waħda naqra umoristika. U fi żmien di ta' depressjoni? Le, wara li ħriġt. Ġifieri kombinazzjoni tqajt miegħu. Għax da jien niskanta b'daw id-diski li ktibt jiena. Da pereżempju tkun nkun deħel l-isptar jien u da Mark Xwiereb ma kontx nafu jiena min naħa l-oħra tal-isptar. Ġewda Mejkolej! Jiena meta kont qed nistudja Londra kont nisma' d-diski tiegħek ta' u inħossni imbarazzat. U semmiħu kol tagħna. Daw n-nis jek jimbarazzawni jinta li iġaluni nħossni li jena xaħġa jek speċi ta' għasna fema, għax ma' milċejta barra minna, ktibt 4 diski li Ma tiskanta kem kultant mużika, whatever, dak li tagħmel fuq il-radio, ta' tkun entertainer u entertainer tajjeb, twassal, jennexxilek twassal messaġġ pozittiv, jasal. U żżomm kumpannija l-dak li jkun u forsi tbiddillu ftit minn dak iż-żmien li ma jkunx daqstant sabiħ għalih. Grazzi li qed taqra dak li ktibtlek jiena. Grazzi. Qed nipprova x'banuċċali għamilt. U għamilna din il-kanzunetta minħabba dawk in-nies illi minħabba depression jaslu biex jagħmlu suwiċidju. Illi ma jkunu solvew xejn. Totalment differenti mill-kanzunetti kollha ta' Joe D'Amicoli, ma hija kanzunetta b'lirika verament profonda. Irridek Tajx, Joe D'Amicoli, sabiħa Joe, proset. Thank you. Grazzi. Nitlobok biex tgħix. Ek tkunu terġgħu tisimgħu din il-kanzunetta tolbu inna da fuq is-sistema tagħna hawnhekk irridek tgħix Joe D'Amicoli ċevejna ħafna messaġġi inki għal-fariri fuq depressjoni. Fosthom kien hemm xi ħadd partikolari se naqraw, ma ovvjament wieħed li titlob parir professjonali. Joe D'Amicoli importanti li wieħed bid-depressjoni bqajjuh il-mediċina li jkun tawk, li jkunu tawk, mhux għalija nistaqsi għal xi ħadd ieħor. Mhux ovvja, il-mediċina hija one step biex tirregola ftit kif qed tħossok. Mhux biex tfejqek, biex tirregola tikkontrollok ftit, imma mbagħad inti tittaħdem fuq għadin hu. Dina x'inti għad li naqra di jew ma naqrawix. Ngħidlek xi ħaġa, din xi ħaġa li għaddejt minnha wkoll. Jiena għandi grupp fuq Facebook għal dawn in-nies li jbagħtu b'mart mentali. Sew huwa private group biex ma jidħol ħadd fih. U kultant niltaqgħu biex nitkellmu. U m'għandniex fejn niltaqgħu post biex nitkellmu. U darba ktibt il-Prim Ministru dak iż-żmien Joseph Muscat, u għatlu isma' tina naqa' post niltaqgħu darba mhux ikun għalina ta' kemm niftħu niltaqgħu darba fix-xahar. U l-risposta tiegħu kienet mhux aħjar tħalli dan ix-xogħol għall professjonisti u kienet weġġatni dik jiena. Illa għaliex ħadd ma jista' jgħin lil min huwa għaddej minna aktar minn xi ħadd li għadda minna u tgħallem minna. U tgħallem minna. Esperjenza. Ek nifema jena. X'kien ġara ma ġew? U le, ma tanix post. U bdejna, u mbagħad kont kellimt il-Father Colin u bdejna morru niltaqgħu il-mużew tax-xahar. X'ismu dal-grupp ġew? Il-grupp huwa Heal Your Life. Heal Your Life Malta. Jista' jsaqsik biex ikun jista' Iva, mela. U għax kont ħaninsa u il-Child Care Paddles ta' Child Care Center Marsa. Promozjonali dak.
Semmejtu iktar kmini. L-aħħar naqgħu. Mela, Għamlu tfal. Dak reklam. Wasanna kważi fit-tmin ta' program xie nselli Kif għal daw koll għadda. għadda l-ħin, notara qoddimek għarassa. Notara? Ija, notara. M'għandix insaqsik. Xejn, Xej, żgur. le, xej. Issa wara kif jispiċċa l-programm nsaqsu saqsija. Mela, għax issa titolbok il-flus fuq ir-radio. Tislija lil-ħafna mis-semmija tagħna li ma sibċettila ġew. Ma sibċettila. U mhux inti toqgħod titfa' xaffariet fuq in-nies, joqgħod jittimbra n-nies. Tafu kem tamel ġit Mirjam Spiteri Debono minna u ftidur se tkun ma' Marisa waqt il-program One Magazine. Mela, kenna ħafna messaġġi ġo vassallu insomma Beatrice Spiteri kellek il-Merje Ellul Seguna. Well done to a great program with Joe. Zammejta fil-kċina tisma' għaltlek. Umbat kenna Happy Birthday bil-lest. Kmieni. Ix ħatoqgħod taqrom kollha dawk. Teenager ħaterġa' ssir għaltlek għandek il-Marika Tabona insomma proset kelli lil Charles. Li għalli jisma, toqdix bi kbira ħadlek il-program, kien ħadinna t-salzet kollu fil-barbecue. Ejwa, x'dak id-binna, nselmulu. Ġurnata tajba. Ġew mela ħantik rigal tal-li ġejt, tifkira vera, għandek rigal tifkira tal-li kont mana fil-program taħt l-umbrella ħadna gost, nisimawk fil-ħin ta' fil-ħodu ġew, l-għalix normalment. Aħna nisimawk fil-ħin. Dik oħra ta' qed nara l-messaġġi li rċevejt. Jien ma nirċevix daqshekk messaġġi ta' flaxija. Kun nar ta' 3 fit-8:09 Banana Republic fejn doqqu biss kanzunetti Maltin. Kanzunetti Maltin u kanzunetti rari. Iva wkoll. It-3 fit-8:09 fil-għaxija. Ikun hemm xi ħadd hekk. Ikun hemm kif ninsa kemm ninsihom jien l-ismijiet il-mara tiegħi. Sonja, Sonja. Jiena naħseb għalhekk ma tantx irċievi messaġġi għax ikun hemm Sonja. Irid ikun hemm jiena miegħek. Jista' jkun. Ara meta tkun marejt irċievi ħafna. Mela kif. Iwa ħanna xtajtni. Darriħ malizzjuż jismu huma poeżiji illi fih interessanti illi għandu kodiċi fih dak il-ktieb kif tiskenjah bil-mobile jaqraħħomlok daw il-poeżiji li fih hija. Grazzi għal Horizons illi joffrin dan il-ktieb. Mela aħna l-appuntament għal miegħek ġew ikun għal-għada fit-8:09 Sonja. Ma ħanarġgħu nkomplu. Ma Sonja. Għan nispiċċaw għaw, għanna għallu kollox fidej Marisa D'Amato, għandek xaħġa ħra xie tejta le. Ma fadellek xej? Mux ħanarġa Amerikla, mux ketċuk. Ciao, Joe, grazzi ħafna li ġej. Ringrazzjak li stedintni. Thank you. Refreshment will be served after takeoff. Kindly fasten your safety belts and refrain from smoking until the aircraft is airborne.